F'Malta u nuqqas ta' workforce, hekk sostna l-President tal-Malta Developers Association Sandro Ketkuti f'kummenti ma' Net News wara li l-MDA laħqet ftehim formali mal-Assoċjazzjoni Nazzjonali tal-Iżviluppaturi fi Blea. Dan twettaq nhar il-ġimgħa kif preżenti għall-iffirmar tal-ftehim kien hemm fost oħrajn Sandro Ketkuti illi preżenta diversi ċifri u idejat ta' investiment li l-isqalin jista' jkollhom f'pajjiżna bl-opportunitajiet fis-sqalija jkunu miftuħa ugwalment għal Maltin. Preżenti kien hemm ukoll il-President tal-Awtorità tal-Ippjanar Johan Buttigieg illi insista li ser jingħata kull sosten possibbli sabiex jiżdied l-investiment f'pajjiżna. Kif kien qed jitkellem ma' Net News, Sandro Ketkuti insista li għalkemm il-qasam tal-industrija f'pajjiżna ġmielu għandna problema ta' nuqqas ta' ħaddiema f'dan il-qasam u għaldaqstant kompla Ketkuti konxi li l-Italjani qed jiġu bruħhom u ġismhom jaħdmu f'Malta b'dan il-ftehim ikun hawn aktar regolarizzazzjoni. Il-problema li għandna bħalissa huwa li hemm nuqqas ta' workforce. Jiġifieri aħna bħala MDA nafu l-Italjani qegħdin ġejjin bruħhom u ġisimhom u speċjalment misqallija biex jagħmlu ċertu xogħlijiet f'Malta u qegħdin ibijaw is-servizzi u l-materjali tagħhom u aħna ikun inqaqli biex anke naraw u nagħmlu due diligence fuq li ma' imprendituri qegħdin nagħmluha. U għatem jgħid li grazzi għal dan il-ftehim li ntlaħaq il-Maltin jista' jkollhom opportunitajiet ta' investiment fis-sqallija.